Aktar minn 62% tal-Maltin u Lawċin jaqblu mal-programm taċ-ċittadinanza b'investiment magħruf aħjar bħala l-IIP. Dan joħroġ minn sondaġġ tal-kumpanija Sagalytics li ġie ppubblikat fil-Gazzetta llum. Dan minkejja li din l-iskema ġiet ikkritikata minn bosta esponenti nazzjonalisti kemm lokalment u anke barra minn xtutna. Is-sondaġġ juri kif fil-fatt kienu biss 21.5% li ma jaqblux ma' din l-iskema u kważi 16% li ma jafux jaqblux jew le. Fl-ebda grupp la skont l-età, skont il-ġeografija u lanqas skont l-edukazzjoni ma kien hemm maġġoranza ta' nies li huma kontra. Is-sondaġġ juri wkoll kif minkejja l-kampanja qalila mill-Partit Nazzjonalista kontra din l-iskema, il-maġġoranza ta' dawk li fl-2017 ivvutaw lil Partit tal-Pjetà xorta jaqblu mal-programm taċ-ċittadinanza b'investiment. Fil-fatt 53.7% li vvotaw lil Partit Nazzjonalista jaqblu fil-waqt li 35.2% ma jaqblux. Minnaħa l-oħra kważi 80% ta' dawk li vvotaw lil Partit Laburista fl-2017 jaqblu ma' din l-iskema. Is-sondaġġ innotaw ukoll kif fost ir-raġunijiet għal dan hemm il-benefiċċji ekonomiċi li jġib miegħu. 84% ta' dawk li jaqblu fil-fatt semmew raġunijiet relatati ma' flus u ekonomija. Is-sondaġġ staqsaw ukoll dwar kif għandu jintefaq id-dħul minn din l-iskema, 29.7% jemmnu li flus għandhom jintefqu f'benefiċċji soċjali, edukazzjoni u saħħa, filwaqt li 21.6% jgħidu li għandhom jintefqu skont l-eżiġenzi tal-mument. 21.4% qalu li għandhom jintefqu fit-titjib tal-pajjiż. Il-maġġoranza tal-parteċipanti qalu wkoll li jafdaw jew jafdaw ħafna lis-Segretarju Parlamentari Alex Muscat li huwa responsabbli minn din l-iskema. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.